Meta seħħet l-invażjoni tal-Ukrajina mir-Russja fl-24 ta' Frar tal-2022, bħala ġurnalisti mill-ewwel kellna xewqa illi nitilgħu fil-post u nesperjenzaw bajnejna dak li kienet jiġri fil-pajjiż. Sfortunatament dak iż-żmien konna f'kampanja elettorali, aħna naħdmu ġurnalisti full-time fi newsroom u allura kellna nippostponu ftit sakemm tgħaddi l-elezzjoni. Però madankollu f'dan iż-żmien xorta bdejna bil-ħafna preparamenti li kien hemm bżonn, wieħed irid japprezza li biex titla' ġo pajjiż ġo war zone li għalina kienet esperjenza tal-ewwel darba, hemm ħafna preparamenti involuti, allura kellna ħafna laqat mal-konslu, ma' uffiċjali, eventwalment skoprejna li s-Salezjani għandhom numru ta' djar fl-Ukrajina fejn qed jilqgħu ir-refuġjati u dawn aċċettaw illi iżommuna għandhom u aħna ukoll nintervistaw dawn ir-refuġjati li kienu qed joqogħdu f'dawn id-djar fl-istess ħin li mmorru postijiet oħra. Il-vjaġġ tagħna beda propjament fil-Polonja, malli wasalna fil-Polonja ġie xi ħadd mis-Salezjani u ħadna Slovakkja. Slovakkja kienet l-ewwel tomat li kellna aħna ta' gwerra. Iltqajna f'ċentru Salezjan ma' refuġjati tfal. Dawn huma tfal li kienu orfni ġew l-Ukrajina u għal raġunijiet ta' sigurtà ħarġuhom mill-Ukrajina u marru għand da ċentru Salezjan ġo Slovakkja. Meta titkellem mal-provinċjal tas-Salezjani ġo Slovakkja li qed jieħu ħsieb mhux biss il-kura fiżika ta' dat-tfal, imma wkoll jagħtihom edukazzjoni u post temporanju fejn jgħixu, tinduna kemm dat-tfal ġew affettwati b'mod ikraħ mill-gwerra. Father Jan Jakubov li huwa l-provinċjal spjegalna li għall-volja dat-tfal ħarġu mill-Ukrajina l-effetti tal-gwerra xorta għadhom hemm. Meta jilagħbu, meta jpinġu dat-tfal, jpinġu s-snietel, jpinġu t-tankijiet. Dawn huma affarijiet li tfal ta' 8-9 snin m'għandhomx fuq xi jaħsbu fuqhom. Alla volja narawhom f'xi filmati da' tfal jilagħbu u jippruvaw jintegraw kemm jista' jkun għal ħajja normali, l-effetti tal-gwerra xorta għadhom hemm. Tfal jilagħbu l-futbol, oħrajn il-hockey, oħrajn ġewwa fil-klassijiet jagħmlu l-homework, xeni ta' skola relattivament normali. Bid-differenza li din mhix skola normali u dawn it-tfal mhumiex ġejjin minn ħajja normali. It-tfal li qegħdin taraw hawnhekk huma kollha orfni mill-Ukrajina li kellhom jiġu evakwati mill-belt tal-Lviv għall-belt ta' Prešov hawnhekk fis-Slovakkja fejn qegħdin bħalissa. Huma jinsabu taħt il-kura tas-Salezjani ta' Don Bosco. B'kollox hawn 17-il tifel kollha taħt l-età ta' 11-il sena li kienu parti minn grupp ta' 50 tifel u tifla li ġew evakwati madwar xahar ilu, għattaw ġimgħa ġo ċentru speċjali biex jiġu proċessati u mbagħad dawk ta' età iżgħar inżammu hawnhekk fejn matul il-ġurnata jiġu malma u jilagħbu u jingħataw edukazzjoni u mbagħad filgħaxija imorru joqogħdu jgħixu ma' familji li qegħdin jiffosterjawhom. L-ewwel darba li ġejna wiċċ imwiċċ però ma' refuġjati li kienu għadhom dak il-ħin kif ħarġu mill-Ukrajina kien iktar tard fil-ġurnata meta morna f'kamp reception center għar-refuġjati ġewwa Michalovce dejjem fis-Slovakkja fejn hemmhekk kien l-ewwel punt fejn jaslu il-refuġjati Ukreni la darba jkunu qasmu l-fruntiera għal ġo Slovakkja. So basically, this camp or this hotspot is made for the basic needs of the refugees. They can came here and get some food, make some rest, get, as you said, some official documents for staying in the Slovakia. So this is like a place
when they came after a few days of their walking in the Ukraine to the border, they are a little bit tired. So this is the first place where they can rest and thinking about the future. ħaġa li xi ħadd irid jingħata fuq il-gwerra li alla volja aħna morna hemm, alla volja aħna rajna minn xi qed jgħaddu n-nies, aħna mesperjenzajniex il-gwerra. Aħna fl-aħħar mill-aħħar wara 10 ijiem ġejna lura Malta, rġajna ltqajna mal-familji tagħna, iltqajna mal-ħbib tagħna, iltqajna mal-annimali tagħna u fl-aħħar mill-aħħar irqadna fis-sodda tagħna. Aħna qatt ma nistgħu nesperjenzaw x'aċċuri għaddew minnu dan nies. Qatt ma nistgħu nkunu nafu xi tfisser meta titlef kollox, tittaħrab minn pajjiżek, fuqek senduqek u f'daqqa waħda tinsab f'pajjiż ieħor fil-kura ta' xi ħadd mingħajr kontroll fuq ħajtek. Wara li żorna dar oħra ta' Salezjani ġewwa Poprad fi Slovakkja u oħra fi Przemysl fil-Polonja, kien wasal iż-żmien biex naqsmu l-fruntiera fl-Ukrajina. Kenna persuna li wassalna hemmhekk, wassalna sa ftit il-bogħod, u biex naslu sal-fruntiera kellna ngħaddu minn ġol villaġġ ta' Medika li jinsab eżattament fuq il-fruntiera bejn il-Polonja u l-Ukrajina. U kien impressjonanti li tara dan il-villaġġ enormi, villaġġ temporanju, fejn kien hemm ħafna tinet diversi NGOs u organizzazzjoni differenti, kulħadd lest biex jagħti l-għajnuna lill-refuġjati li kienu ħirġin mill-Ukrajina. Kienet esperjenza ftit surreali għalina għaliex fil-waqt li kulħadd kien ġej fid-direzzjoni opposta, kulħadd kien ħireġ minn ġol Ukrajina, aħna konna madwar 4 min nies li konna mixin għal ġewwa l-Ukrajina. Ikollna nammetti li kellna ftit feeling ta' eżitazzjoni, ftit ta' biżanki il-fatt li jisma' din mhux ċajta deħlin ġo pajjiż fejn għaddejja gwerra. Kif wasalna fuq il-naħa tal-frontiera tal-Ukrajina, iltqajna ma' Assis, membru ta' Salezjani, illi ħadna fil-belt tal-Lviv, vjaġġ li ħa madwar siegħa. U malli wasalna f'din il-belt li hija relattivament kwieta fejn f'dak li għandu x'jaqsam il-konflitt, però xorta waħda l-ewwel ħaġa li laqtitna kienet id-daqq tas-sireni tal-air raids. Il-Assis li konna miegħu ma kienx jitkellem bl-Ingliż, kien jitkellem biss bit-Taljan u spjeganna li meta ddoqq is-sirena tfisser illi l-forzi Russi jkunu sparaw xi tip ta' missila lejn il-bliet fuq dik in-naħa tal-Ukrajina. Fortunatament fi żmien fil-jiem li konna hemmhekk aħna ma kienx hemm attakki fil-Lviv. Imma din kienet l-ewwel sinjal ċara lina li qegħdin f'pajjiż fejn għaddej konflitt. Meta wasalna ġew Lviv, tinduna li l-ħajja għal ħafna nies għadha għaddejja normali. Alla volja hemm gwerra inqas minn 800 km l-bogħod ġo Kiev kif ukoll fl-East tal-Ukrajina, il-ħajja tan-nies xorta titkompli. Rajna nies jimxu, rajna nies jimxu bil-krieb, nies sejrin għax-xogħol, nies jieklu. Il-ħajja għaddejja pjuttost normali. Alla volja fil-ġimgħat li għaddew ftit ta' ġimgħat ilu rajna fuq l-aħbarijiet fuq attakki li qatlu mhux inqas minn 6 persuni ġo Lviv. Dan huwa post kważi jmiss mal-Polonja, fuq l-adba tal-Ewropa bażikament. Anti Salezjani fil-Lviv bdejna nagħmlu numru ta' intervisti kif bdejna niltaqgħu mar-refuġjati Ukreni li kienu ġejjin minn żoni diversi fil-pajjiż. U fost l-oħrajn tkellimna ma' mara li kienet tgħix fil-belt ta' Mariupol, belt li kif jaf kulħadd rat ġlied kiefer ħafna, u din il-mara laqqas biss xtaqet ix-xandar isimha, propju għaliex għandha eruq kemm Ukreni u kemm Russi u bdiet tibża minn xi tip ta' ritaljazzjoni. U din il-mara irrakkontatilna l-esperjenza tagħha kif filli kienet qed tippjana sena mill-isbaħ, inkluż safra, kienet sejra cruise għaliex kienet se talaq 60 sena, u f'daqqa waħda tilfet kollox, id-dar tagħha ġarfet, mietu familjari tagħha u spiċċat ta' fuqha senduqa tipprova taħrab mill-belt ta' Mariupol li kienet iċċirkondata mir-Russi u eventwalment waslet in-naħa l-oħra tal-pajjiż fil-Lviv. Снаряд пробил лифт, мы побежали с соседями в подвал. Там уже в подвалах были люди, они не пускали уже. Там
ħsibt li din is-sena kienet se tkun l-isbaħ sena ta' ħajti. Sena laq 60 sena u kelli kollox ippreparat biex imur cruise. Kont anke xtrajt xi lbisi għall-okkażjoni. Dik il-ħolma issa sfaxxat fix-xejn għax dari ġiet meqruda u tlift kollox. Wara li bdew l-esplużjonijiet spiċċajna bla dawl, ilma u heating. Kellna naqtew is-siġar għall-linja biex insajru. L-ilma konna nġibuh mixmara. Eventwalment spiċċa l-ikel u kien hemm min beda jisraq mid-djar u l-ħwienet. Ħafna nies li nqatlu ġew midfunu fuq bra ħafra ta' malajr quddiem djarhom. Poġġew karta b'ishom huma l-oqbra. Indifnu qishom annimali. Ma setax isir mod ieħor minħabba l-attakki kontinwi. F'xi każi il-mejtin kellhom jitħallew barra fit-triq għal ġranet sħaħ. Kien hemm rieħa ta' mewt kullimkien. Allora hanno iniziato a cercare un altro rifugio. Mariupol mimlija postijiet bħal dawn, probabbilment qatt ma aħna se nsiru nafu eżatt in-numru ta' kemm mietu nies. Kienu qalulna li l-aktar post siguru għat attakk mill-ajru kien fix-xafts tal-lifs. Imma naf familja li staħbew f'post bħal dan u xorta nqatlu. Darba minnhom id-dar tiegħi tant bdiet titried bl-esplużjonijiet li ddeċidejt li kien sar żmien li naħrab minn Mariupol. Għal-bidu ma rridx, imma xi soldata qaluli għandek żewġ għażliet, jew taħrab jew tmut. Kieku ma smajtx minnhom ma kontx inkun hawn illum. Id-dar tiegħi ġiet meqruda totalment, l-għada tlaqt minn hemm. Waqt li konna ħerġin mill-belt, konna nisimgħu nies maqbudin taħt it-tifrik ta' djarhom jgħidu għall-għajnuna. Ħafna minnhom inħarqu ħajjin. Ma stajtx inġor xejn miegħi, imma l-inqas salvajt li lil nifsi. Ħafna oħra ma kienux daqstant fortunati. Waħda mill-affarijiet li laqtitna li għalkemm esprimit l-imħabba tagħha lejn il-belt fejn għexet ħajjitha kollha, għaltinna wkoll li qatt mi se tasal biex terġa' tmur lura wara dak kollu li esperjenzat. Ma nistax nemmen li affarijiet bħal dawn għadhom jiġru f'dawn iż-żminijiet. Mariupol kienet belt mill-isbaħ. Kien hemm teatri, bandli, ġonna, illum m'hemm xejn. Saret biss belt tal-mejtin. Se loro non dicessero niente, loro anke. Intervistajna wkoll żewġ ommijiet Ukreni li kienu qegħdin jgħixu f'din id-dar flimkien ma' tfal tagħhom, għandhom 6 tfal bejniethom ta' etajiet differenti. Dawn iż-żewġ nisa kienu ħarbu minn żewġ villaġġi differenti fir-reġjun ta' Luhansk. Waqt il-ħarba tagħhom iltaqgħu u komplew il-vjaġġ lejn il-Lviv flimkien. Huma iddeskrivew kif il-ħarba, il-vjaġġ tagħhom lejn post sigur, l-unika ħaġa li kienet tgħaddilhom minn moħħhom kienet li jsalvaw l-tfal tagħhom. U kienet impressjonanti ħafna waħda minn dawn iż-żewġ nisa, Natalja kien jisimha, fil-waqt li ma tantx tkellmet wisq waqt l-intervista, veru bdiet tibki waqt li tisma' lil mara l-oħra li kien jisimha Jana tirrakkonta l-esperjenza tagħha, għaliex l-esperjenzi ta' dawn iż-żewġ nisa kienu simili ħafna u l-emozzjonijiet li ħassew, il-biża li ħassew, il-biża li jitilfu l-tfal tagħhom kienet waħda kbira ħafna u esperjenza taqsim il-qalb għalihom. Qabel il-gwerra konna qed nippjanaw ħajjitna flimkien. Kellna ħolma li nixtru dar ikbar. Fl-24 ta' frar qomna bil-ħsejjes ta' esplużjonijiet fil-bot. In-nies bdew jippruvaw jixtru bla doċċ imma l-kard sal-banek waqfu jaħdmu u dawk li kellhom flus f'idejhom biss setgħu jixtru l-ikel. Iż-żona fejn konna ngħixu ġiet iċċirkondata mir-Russi u l-provvisti malajr bdew jispiċċaw għax ma seta' jidħol xejn. L-ikel spiċċa wara ġimagħtejn. Imbagħad mar id-dawl u kellna ngħixu kollha f'kamra waħda. F'Marzu il-gwerra resqet ħafna iktar viċin. Waqt il-bombardamenti konna ndaħlu tfal taħt is-sodal kien. L-ar ġurnata kienet fid-29 ta' Marzu. It-tfal ma setgħux jifqu jibku kawża tal-esplużjonijiet u l-isparar. Kellna nżommuhom il-bot mit-twieqi biex ma jweġġawx. Minn hemm għamilna ġimgħa ngħixu fil-kantina. Kien f'dan iż-żmien li ltqajt ma' Natalja u t-tfal tagħha. Daħalnihom li jgħixu magħna. Ġurnata minnhom ġie Patri Salesian, Don Oleg, u ġabilna ftit ikel u generator. Almenu stajna niċċarġjaw il-mobile. Eventwalment irnexxielna naħarbu. Konna għomja. Ma kellniex idea fejn konna sejrin. Ir-raġel kellu jibqa' hemm. L-uniku ħsieb li kien jgħaddili minn moħħi kien li kelli nsalva lit-tfal. Kull ma rridu hi l-paċi, innikitna ħafna l-fatt li pajjiżna jinsab fil-gwerra,
Imma nafu li dan mhux tort tan-nies bħalna, imma tal-politiċi, dawk fil-poter. Dawn huma nisa li telqu kollox, niddubita kemm kellhom bagalja ħwejjeġ magħhom. Imma sabu ruħhom f'ċentru Salesian ġo Lviv fejn tawhom post fejn jgħixu l-ikel biex jieklu kif ukoll ħwejjeġ għalihom u għat-tfal tagħhom. Xena waqt li konna nintervistaw daw in-nisa xena taqsim il-qalb meta tara tibki u t-tifla tagħha timsaħ id-dmuħ tagħha. Meta tara xeni jekk ta' tifla timsaħ id-dmuħ tomma tinduna kemm hemm affarijiet ħafna iktar importanti fil-ħajja. Eventwalment wasal iż-żmien biex imorru fi Kiev u irrid ngħid li l-biża' tagħna bdiet tiżdied hawnhekk anke għaliex is-Salesjani qalulna li dakinhar stess filgħodu il-soldati Russi kienu għadhom kif sparaw fuq ambulanza u li kienu nqatlu xi nies. Madankollu l-istorja kienet qed tiġri hemmhekk u ridna illi morru hemm, għamilna l-preparamenti, xtrajna biljett tal-ferrovija u irħejnila lejn l-istazzjon ta' Lviv. Badna din il-ferrovija minn għalina l-vjaġġ sejħu 5 sigħat għaliex il-biljett kien jgħid fil-verità il-vjaġġ da 10 sigħat. U il-dum għaliex propju minħabba l-effetti tal-gwerra li għandek il-checkpoints, il-ferrovija trid timxi b'veloċità inqas mis-soltu u pereżempju xi ħaġa li esperjenzajna wkoll li ġabitna aktar qrib ta' dak li konna se nkunu qegħdin nesperjenzaw kien il-fatt li malli beda jidlam in-nies ta' fuq il-ferrovija niżlu ix-shutters ta' twieqi, blackout, u raġel li kien fuq il-ferrovija spjegana li dan kienet isir propju biex ma nkunux viżibbli mill-bogħod għall-ajruplani u truppi Russi. Meta wasalna ġo Kiev, spiċċajna kellna nqattaw l-ewwel lejl tagħna ġo train station. Da sempli raġuni li ġo Kiev bħalissa hemm curfew li jibda fid-9 ta' filgħaxija u jispiċċa fis-6 ta' filgħodu. Mela, update minn Kiev fl-Ukrajina, wasalna hawnhekk madwar siegħa ilu. Għal xi raġuni il-train li qbadna li kellha tasal fil-5:30 spiċċajna wasalna hawnhekk fid-9:15 u nispiċċaw nagħmlu lejl riqdin fil-train station għaliex madwar Kiev kollha minħabba sitwazzjoni tal-gwerra li għaddejja hawn curfew fid-9 ta' filgħaxija u wara d-9 jieqaf kollox, jiġifieri t-toroq vojta, ħadd ma jista' jkun barra waħdu, taxis kollox wieqaf. Kellna l-pjan aħna li kif naslu hawnhekk imorru fil-lukanda, però l-pulizija bażikament sakruna ġewwa ma' ħafna nies oħrajn u spiċċajna ħajkollna nqattaw il-lejl hawnhekk fl-istazzjon. Nasib ħaġa surreali li esperjenzajna malli wasadna. In-nuqqas ta' dawl li kien hemm ġeneralment, tipo wasalna ġo train station ta' Kiev u ma kien hemm l-ebda dawl mixaw u kollox mitfi jantiċipaw xi ħaġa anke wara li nżilna minn fuq it-train mill-ewwel bdejna nisimgħu l-air raid sirens u ħaġa ovvjament li aħna qatt ma esperjenzajna. Fi Kiev stajna naraw sigurtà massima, ġifieri anke malli wasalna fil-lukanda, iż-żona ta' qudiema jisu kamp militari, trakkijiet, soldati, sandbags, barrikati tal-konkos, ħadid tal-kontrattankijiet tal-gwerra. Kif tħallna fil-lobby tal-lukanda mill-ewwel insibu xi 6 pulizija armati sa' snierhom. Ġifieri din hija xi ħaġa li żgur li qatt ma esperjenzajna qabel. Eventwalment, blajnuna anke ta' ġurnalisti Ukreni, irnexxilna nagħmlu kuntatt ma' 2 persuni li aċċettaw li jdawruna madwar il-belt u juruna il-postijiet fejn kienu seħħu wħud mill-attakki. Fost l-oħrajn morna, żorna blokka ta' appartamenti fejn spjegawilna li dan kien il-post fejn seħħ l-ewwel attakk mir-Russi. Kien waqa' rocket fuq blokka ta' flats u tara l-ħsara enormi li ssir meta l-armamenti jaqgħu f'żoni residenzjali. Huma spjegawilna infatti li uħud mill-armamenti minn dawn il-missili li jużaw ir-Russi xejn huma preċiżi u ġieli jaqgħu kilometri l-bogħod mill-target li jkun intenzjonat li jolqtu.
Fil-moment li wasanna ġo Kiev mill-ewwel bdejna niltaqgħu mal-ġurnalisti u kienu ħerqana biex jgħinuna biex naraw l-atroċitajiet tal-gwerra li kienu qed isiru. Viċin Kiev hemm ġiex postijiet li saru sinonimi fl-aħbarijiet. Dawn huma Irpin kif ukoll Buċa. Ix-xeni li rajna ġo Irpin u Buċa kienu xeni li qatt ma rajt. Forsi l-unika ħaġa li tiġi qrib imma b'mod differenti huma l-filmati tat-tieni gwerra dinjija ġo Malta, meta tara xeni tal-bliet Maltin bil-bini mwaqqa u n-nies qed jippruvaw jgħixu l-ħajja tagħhom f'nofs dik id-distruzzjoni kollha. U iktar tard fil-ġurnata morna f'wieħed mill-iktar postijiet li rajna fl-aħbarijiet. Shopping complex jismu Retroville fejn kienet waqgħet missila kbira Russa u kienu nqatlu 8 min-nies. Għal-bidu kellna ftit ta' problema biex nersqu lejn iż-żona bil-soldati ħaduha kontrina kważi tista' tgħid biex nindunaw li aħna ġurnalisti u ġejna bil-kameras għaliex spjegawilna li ir-raġuni għalfejn kien sar l-attakk kienet li kien hemm persuna li kien ħa video bil-mobile ta' xi vetturi militari tal-Ukrajna ġo dan iċ-ċentru u dan ipostjah fuq social media u dik tat lir-Russi location ta' fejn kien hemm assi militari u sar dan l-attakk u nqatlu 8 soldati fih. Waqt li konna fi Kiev kienet għaddejja ġmiela l-battalja biex l-Ukreni jirbħu lura il-belt ta' Irpin li tinsab madwar 30 km l-bogħod. U infatti ta' spiss konna nisimgħu l-isplużjonijiet ġejjin mill-bogħod. Xtaqna ovvjament li immorru f'dan il-post biex naraw x'inhu jiġri u eventwalment bl-għajnuna tal-kuntatti li kellna irnexxielna mmorru hemmhekk. It-triq biex ħaditna lejn Irpin għaddietna minn postijiet oħra waqafna l-ewwel fil-villaġġ ta' Stojanka fejn rajna erda assoluta u rajna l-ewwel darba tankijiet tal-gwerra Russi mkisrin li kienu għadhom hemm minn wara il-battalji friski kienu għadhom kif iseħħu bejn ġurnata jew jumejn qabel li wasalna aħna u stajna naraw livell kbir ta' distruzzjoni ta' erda, ġifieri anke għaddejna minn ġo villaġġi żgħar fejn tinduna li dawn il-battalji ma mhumiex qed jiġu miġġielda fuq xi battlefield mil il-bogħod, imma qegħdin jiġu miġġielda proprju fil-bliet u l-villaġġi fost in-nies. Fit-triqitna lejn Irpin rajna triq mimlija 8 tankijiet Russi li kienu maħruqin. Tankijiet li kienu debu bisħana, nies mejtin, partijiet tal-iġsma madwar il-post. Rajna d-distruzzjoni tal-gwerra għall-ewwel darba. Dawn huma xeni li qatt min ta' tinsa żgur. Fl-aħħar mill-aħħar daw vera rajna soldati Russi mejtin, però dawn huma umani, dawn għandhom il-familji tagħhom lura r-Russja li qas jafu x'saru mit-tifel tagħhom. L-umanità, meta tara l-ar li għandha toffri l-umanità li xulxin, tispiċċa bla kliem, meta rajna jinuni li partijiet tal-iġsma, nies maħruqin li ma tistax tarafhom, soldati żgħar ma kellhomx iktar minn 18-il sena maħruqin u mitluqin hemmhekk. Sempliċement għal-gwerra li huma m'għandhom xejn x'jaqsmu magħha. Dawk huma xeni naħseb li qatt ma tista' tinsa. Meta tara l-affarijiet, ix-xogħol l-affarijiet, tara das-soldati bil-ikel tagħhom għadhom hemm,
il-ħwejjeġ. Il-belt ta' Irpin tiċċumba mill-bot ħafna u dan għaliex hija belt moderna bil-bini kollu kuluri, bini isfar, aħdar, aħmar, blu. Però x'intersaq fil-viċin tibda tinduna li dan il-bini huwa pratikament kollu mġarraf. Ġifieri meta wasalna din il-belt kienet ilha biss jumejn li ġiet illiberata mill-Ukreni, ma kien hemm ħadd bħala residenti kull ma kien hemm forzi tas-sigurtà. Aħna konna xxurtjati li konna fost l-ewwel ġurnalisti li wasalna hemmhekk u bdejna nduru ftit ma dan il-post għallunna biex noqogħdu attenti ħafna għaliex infatti dak il-ħin kien hemm teams ta' soldati Ukreni jfittxu żewġ affarijiet, jfittxu l-iġsma ta' nies mejtin, ta' nies illi mietu waqt il-ġlied, inkluż nies ċivili, u anke armamenti u landmines u splussivi li setgħu ħallew warajhom il-soldati Russi huma jaħarbu. Fil-ġurnata li morna Irpin bdew joħorġu l-ewwel rapporti tal-atroċitajiet li kienu saru ġo Buċa. Aħna li konna fil-lukanda ma' ħafna ġurnalisti oħrajn, kulħadd ried imur ġo dan il-post, però bdew jgħidulna isma' diffiċli ħafna għaliex il-post għadu perikolus, għadu magħluq, ġurnalisti mhumiex qed jiġu aċċettati li jidħlu għalissa. Għalunna probabbilment ħajkolkom tistennew tal-inqas ġimgħa oħra biex tkunu tistgħu tidħlu. Però veru xtaqna li mmorru, din kienet għalina sakemm konna hemmhekk l-ikbar storja li kienet qed tiġri. U eventwalment bl-għajnuna ta' ġurnalisti li għamilna ħbieb magħhom sakemm konna hemmhekk u anki il-guides li kellna irnexxielna naslu f'Buċa pratikament inqas minn jumejn wara li ġiet illiberata. Konna nafu li ħanaraw affarijiet xejn pjaċevoli, ġifieri r-rapporti tal-atroċitajiet kienu li kien diġà nstab qabar tal-massa biktar minn 280 persuna ġo fih u li r-Russi kienu anke qatlu ħafna nies ċivili waqt li dawn kienu qegħdin jippruvaw jaħarbu biex ifittxu post sigur. Però xejn ma jippreparak għal meta tasal fil-post u tara l-ħaġa ta' vera bajnejk. Il-vjaġġ biex morna hemmhekk kien ta' madwar siegħa u nofs. Konna ftit inkwitati mhux ħażin għaliex qabel tlaqna il-nies li kienu magħna u issewna illi konna sejrin f'post riskjuż ħafna f'post perikolus illi għal darb'oħra is-soldati Russi meta ħarġu minn hemmhekk ħallew ħafna landmines, ħafna splussivi moħbijin fil-karozzi, fit-tifrik. U qalulna letteralment ħatiġu jekk se tiġu responsabilità tagħkom, aħna m'aħniex responsabbli għalikom, ħatiġu konxi tar-riskju li se tidħlu għalih u hemm ċans qawwi li xi ħadd se jweġġa' jew qar minn hekk. U irrid inkun onest li bżajna ħafna aħna sejrin hemmhekk. Il-ħsieb illi tkun qiegħed f'post tagħmel xogħolok u tmiss jew tirfes xi ħaġa u tibqa' tal-post mhuwiex ħsieb sabiħ assolutament. Però fl-aħħar mill-aħħar xorta ddeċidejna li mmorru anki bil-kuraġġ li jagħmlulek in-nies l-oħra li jkunu miegħek u eventwalment wasalna f'dan il-villaġġ mill-ġdid distrutt meqrud kompletament. Kien hawnhekk fiċ-ċentru tal-belt ta' Buċa, propju fiċ-ċimiterju tal-Knisja ta' din il-parroċċa fejn instab dan il-qabar tal-massa illi fih kien hawn 280 persuna. Mill-informazzjoni li qed ituna hawnhekk il-maġġoranza tagħhom huma civilians mhumiex soldati. Saqsejna jekk inqatlux fil-post jew kif il-mod kif inqatlu qalulna li hemm diversi modi, kienu hemm minnhom illi kienu qed jippruvaw jaħarbu mill-belt u il-truppi Russi sparaw fuqhom, oħrajn li nqatlu fost il-ġlied, fost il-missi li niżlu u anke l-artillerija u oħrajn li possibilment ġew maqtula sempliċement għaliex kienu hawn. Ftit iktar kmieni konna wkoll ġew residenza ftit il-bot minn hawn fejn rajna żewġ persuni illi ġew maqtula permezz ta' tieni f'rashom ċar illi dawn huma reati tal-gwerra
li seħħew hawnhekk f'pajjiż fl-Ewropa fl-2022. Nsabu hawnhekk ġo Irpin, propjament ġo dar ta' familja ta' xi ħadd li kienet qed jospita ġiex minn nies innoċenti f'din il-gwerra. Ġiex minn nies li ma kellhom xejn x'jaqsmu ma' din il-gwerra, ma' l-gwerra bejn Russja u l-Ukrajina. Hemm ġiex minn nies mejtin brutalment maqtula mingħajr raġuni ta' xejn, mingħajr dak. Literalment l-unika ħaġa li jagħmlu ħażin il-fatt li kienu qed jgħixu hawnhekk, jekk tista' tgħidilha xi ħaġa ħażina hekk. Ix-xeni li qed naraw makabri, nies li kienu qed jgħixu ħajjithom u brutalment ġew sparati f'rashom. U nħallu maqtula hawnhekk fil-ġnien ta' id-dar li qas tista' tispjega l-atmosfera li hawnhekk bħalissa. Alla volja aħna morna f'dal postijiet bħalma diġà qed aħna ġejna lura Malta. Aħna ġejna lura lejn is-sigurtà ta' pajjiżna, aħna ġejna lura lejn is-sigurtà tal-familji tagħna. Aħna rqadna fis-sodod komdi tagħna. U xejn ma jista' ineħħilek minn moħħok li alla volja morna hemm qas nafu minn xi għaddejjin dan nies. Aħna għedna l-istejjer tagħhom, aħna tkellimna ma' dan nies, però qatt ma nistgħu nesperjenzaw minn xi għaddew. L-affarijiet li rajna huma xejn inqas minn war crimes. Xejn inqas minn nies innoċenti li qatt ma ħajerġgħu jaraw in-normalità, qatt ma ħajerġgħu jaraw id-dar tagħhom. L-esperjenza tagħna ġewwa l-Ukrajina għalmitna ħafna. Fetħitilna għajnejna għal dik li hija vera gwerra, ir-realtajiet ta' konflitt. Kburin li bħala żewġ ġurnalisti Maltin irnexxinna immorru u nesperjenzaw u anke iktar minn hekk li nwasslu lill-udjenza tagħna l-istejjer tan-nies li qed jgħixu hemmhekk u ta' il-ħruxija li qed jgħixu ta' kuljum. Però wkoll tallibna ħafna dwar żewġ affarijiet prinċipali. Il-kruwa tal-gwerra, l-atroċitajiet, il-vjolenza li bniedem kapaċi jagħmel kontra bniedem ieħor. Però tallimna wkoll dwar l-għaqda li ġib magħha sitwazzjoni bħal din għaliex l-għaqda li rajna fost il-poplu Ukren kienet xi ħaġa li impressjonatna u ispiratna ħafna. Ġifieri meta tara nies li lesti li jirriskjaw kollox biex jiddefendu lil pajjiżhom sew jekk bħala soldati jew bħala tobba jew volontiera, hija xi ħaġa li veru tqawwilek qalbek li fost din il-vjolenza kollha il-bniedem xorta kapaċi juri imħabba, rispett, kompassjoni lejn ħaddieħor u jgħin lill-proxmu. Hija sfortuna kbira però illi hemm bżonn illi jsiru dawn l-affarijiet minħabba propju konflitt li ma jagħmel l-ebda sens illum il-ġurnata li ħalla diġà eluf ta' persuni mejta u li kollox jindika illi jaf idum għaddej għal ħafna xhur oħra.